Il-ktieb bil-Malti id-Denfil għamel 33 sena jintuża fl-iskejjel primarji. Fis-snin bejn l-1974 sal-2007 kont issibu fuq il-bankijiet tal-iskejjel u fid-djar tal-istudenti. Fl-ewwel edizzjoni tiegħu kienu ġew ippubblikati 7 kotba li kienu jinkludu l-ktieb rari id-Denfil taż-żgħar. Dawn il-kotba rawmu eluf ta' studenti fil-qari bil-Malti. Fost it-temi prinċipali tal-istejjer u siltiet miġbura fihom insibu l-imħabba lejn il-pajjiż u l-ilsiem Malti, l-iżvilupp storiku tal-pajjiż, ir-rispett lejn l-oħrajn, l-imħabba lejn l-ambjent, in-natura u l-annimali. F'kull ktieb tad-Denfil wieħed kien isib ħsieb dwar l-istaġuni u l-festi marbuta magħhom. Sabiex ifakru l-50 anniversarju mill-pubblikazzjoni tal-ewwel Denfil, Malta Libraries ħarġet b'inizjattiva li se tibda fil-ġimgħa dedikata lill-libreriji mit-2-22 ta' April u tibqa' għaddejja sal-aħħar ta' Awwissu. Għanazilna 6 libreriji f'Għawdex u 6 libreriji f'Malta fejn ħajkun hemm roll-ups bħal din ta' warajja. Il-pubbliku żgħar jew kbar kemm imorru u jsaqsu lill-librar għal dan it-tip ta' biljett u aħna produċejnieh biex jiġbaħ naqra l-biljetti antiki kif kienu jkunu tal-librerija wkoll, dejjem naħdmu bin-nostalġija hawnhekk. Jaqraw l-istorja li jkollhom hemmhekk u mbagħad il-librar ħajittimbralhom numru abbinat mal-istorja. Iddur is-6 libreriji f'Malta jew f'Għawdex skont fejn tkun ibbażat taqqat lilhom u mbagħad f'Lulju ser jinżlu dawk l-istejjer minn Għawdex Malta u viċe versa ħalli inti tkun tista' taqqat 12 l-istorja. Marija Muscat qalet li din l-inizjattiva ħarġet mill-librara tal-Malta Library stess għax huma l-punt ta' kuntatt mal-pubbliku u jafu x'tip ta' domanda jkun hemm mal-kotba tad-Denfil. Qalet li minħabba li l-Malti ġie aġġornat, il-kotba tad-Denfil ma baqgħux fuq l-ixkafef tal-libreriji, imma fil-ġimgħa dedikata għall-libreriji dawn il-kotba se jerġgħu jinħarġu u jistgħu jinqraw. Huwa mod ta' kif infakru wkoll ktieb illi għallem ħafna nies dwar il-lingwa u dwar il-kultura tagħna. Iqanqal ukoll naqra tip ta' diskussjoni dwar x'intilef, x'inbidel u anka diskors bejn l-adulti li jiftakru il-Malta hekk u jiftakru dan il-ktieb u tfal tal-lum li qegħdin jaqraw letteratura totalment differenti wkoll. F'Malta din l-inizjattiva se tkun fil-Librerija Pubblika Ċentrali u libreriji pubbliċi taħal Ormi, Birkirkara, Pembroke, Birżebbuġa u l-Imtarfa, waqt li f'Għawdex se tkun fil-Librerija Pubblika Ċentrali tar-Rabat u fil-libreriji ta' Għajn Silem, San Lawrenz, Il-Qala, l-Arb u x-Xewkija.